li f'dan l-qasam huwa qasam li qed jikber bħala servizzi l-pazjenti qed nagħtu. Allura għandna bżonn iktar speċjalisti jaħdmu f'dan l-qasam. Issa Malta m'hemmx taħriġ f'dan l-qosma, jiġifieri wieħed ma jkunx jista' jitrejnja jistudja f'dan l-qajra. Allura bil-forsi bżonn li nibatu n-nies barra. Però wkoll kienet importanti li nibatu l-Maltin u għawċin barra biex ma tiġu lura wkoll apparti li joffru servizz huma stess imbagħad ikunu jistgħu fil-futur jitrejnjaw Maltin oħrajn. Iġviri, għalek, we didn't take the easy way out biex nejteku importajna professjonisti minn barra, għax daw jiġu, però mbagħad, speċi ma jkunx il-servizz ma jkunx sostenibli, allura ħassejna li ninvestu f'dan il-qasam għal dan ir-raġuni. Ifhem, ovvjament hemm bżonn ħafna possibbli f'daw it-tlieta. Għax bażiment fil-qasam ta' servizz pubbliku ftit li xejn għandna professjonisti fiha, għal voli qed noffru servizz f'dan il-qasam u ovvjament ftit li hemm qed tipprovu jagħmlu l-għamlu tagħhom, però hemm bżonn jikbru bħala tikber bħala servizz u allura għandna bżonn iktar professjonisti. Jiġifieri fil-qasam tal-orthoptics kull m'hemm hemm tnejn u tlieta jaħdmu ma' servizz pubbliku dejjem titkellem. Fil-qasam tal-optometry m'hemm ħadd jaħdem fis-servizz pubbliku, jiġifieri kollha jaħdmu fil-privat, u fil-qasam tal-genetic counseling dan huwa professjoni kompletament ġdida li Malta qatt ma'hu xejn. So allura ħassejna bżonn ħtieġa li ninvestu f'daw l-areas. Dan huwa formula li sibna li huwa tajjeb ħafna li jkun ta' suċċess. Fil-fatt qabel dan il-proġett kellna proġett simili qabel ukoll fej batna 15 il-gradwat fil-medical physics biex jitrejnjaw fil-medical physics li llum issa qegħdin Malta. U l-maġġoranza tagħhom qed jaħdmu fil-qasam tal-onkoloġija fil-Cancer Center u qed jasilu servizz importantissimu lill-pazjenti. Jiġifieri huwa formula li diġà għandna esperjenza biha u fejn batnihom jitħarġu barra l-Malta u se ġew lura huma stess issa qed jitrejnjaw oħrajn biex ikomplu anki fil-professjoni tagħhom. Jiġifieri hija xi ħaġa li naħseb li taħdem u speċjalment ovvjament meta m'għandniex taħriġ Malta f'daw il-speċjalizzazzjonijiet partikolari. Bħal f'kollox fil-ħajja fil-qasam tas-saħħa wkoll irridu naħdmu bi-pjan. Ġifieri ma tistax wieħed ikun fil-għodu jiddeċiedi l-ħajja me xi ħaġa u mbagħad l-għadha jqum jiddeċiedi l-ħajja me xi ħaġa oħra. Fil-qasam tas-saħħa kien hemm pjanijiet, mhux dejjem inżammu u għal ħafna snin anke taħt amministrazzjonijiet preċedenti. Il-qasam tas-saħħa kien crisis management, jiġifieri tinqala' problema u nara kif insolvuha. Jew ħafna drabi kien hemm problemi endemiċi dejjem għaddejjin u dejjem nikkombattu magħhom, pereżempju l-mediċini out of stock, pereżempju n-nies jieħdu l-kura fil-kuraturi, pereżempju il-waiting list twal, il-ħinijiet esaġerati fl-emerġenza, u daw kienu dejjem problemi li kull min ikun qed imexxi qasam tas-saħħa għatta l-ġurnata sieħa jipprova jikkombatti. Aħna grazzi għat-tim li għandna rnexxielna matul dawn is-snin dawn il-problemi. Nel-buħom, ussa saru xaġa trapassat, għallura għanna l-lussu, illi u jina nejt obbligu, illi nkunu nistaw nippjanaw fil-dettal u fil-tul, xandu bżon nisir, xandu bżon nġrib dan il-pajis fil-qasam tas-saħħa. Ħna qegħdin nippjanaw mhux biss għal-sena l-ġejja, jew għal sentej, imma għal 10 snin sħaħ, u qed naħdmu fuq pjan bejn l-2020 u l-2030. Ovvjament mhux biżejjed illi tippjana fuq il-karta u jkollok idejat sbieħ, importanti li jkollok l-idejat u jkollok il-viżjoni, imma mbagħad trid tara li jkollok ir-riżorsi biex dak li qed tgħid li tixtieq tagħmel tkun tista' tagħmlu. Jkollok ir-riżorsi finanzjari, fil-flus. Ikollok ir-riżorsi ta' infrastruttura, l-isparijiet, il-kliniċi, l-equipment il-ġdid, imma wkoll ikollok ir-riżorsi umani, il-professjonisti, l-ispeċjalisti. U ħafna drabi da batejna bih, għax għal ħafna snin ma kienx ikun hemm pjanar minn qabel tax se jkollok bżonn 5 snin, 6 snin oħra, u biex tħarrex xi xi ħadd trid snin. Allura aħna li nafu issa l-2020-2030 diġà bdejna naraw se jkollna bżonn, minn issa bdejna nofru scholarships u taħriġ biex ikollna studenti u professjonisti anke fuq sma li sa issa ma kellniex għall-erba' snin tliet snin li ġejjin. U appunt illum ħabbarna din l-iskema li l-gvern ħadd iswieħ flimkien mal-fondi Ewropej il fuq 20 miljon euro biex nħarġu 13 il-professjonist ġdid fuq sma xuħut minnhom li Malta m'għandniex dat tip ta' speċjalisti biex meta nibdu nwettqu l-pjan tal-2020-2030 ikollna n-nies biex nagħmluh. Għal aħna m'aħniex biss naraw dawn il-tliet ġifieri dawn qed nitkellmu fuq
speċjalisti li ħajħdu ssib l-għajnejn tat-tfal, speċjalisti li ħajħdu ssib il-vista, allied health professionals da ma jkunux tobba, imma xorta bid-degree u bil-masters, u n-nies li ħajħdu genetic counseling. Għażol xorġunijiet, l-ewwel nies li dan ħassejna li hemm ħtieġa għalija. Ġifieri nafu li fereżempju genetic counseling f'Malta m'għandna l-ħadd li huwa speċjalizzat geneticist s-sanna, imma m'għandniex allied health professionals fil-genetic counseling, u allura ħankunu qegħdin noffru dan is-servizz ġdid f'ftit snin oħra. Però dan huwa biss parti minn proċess iktar wiesa', aktar usa. Aħna qegħdin nafru wkoll speċjalizzazzjoni anke fuq smoħra, pereżempju palissa qegħdin noħtru kumitat li jkun jista' jagħti speċjalizzazzjoni lin-nurses. U ħankun qegħdin nagħmlu hekk anke fuq smoħra biex is-servizz tas-saħħa f'pajjiżna mhux biss jibqa' liw, mhux biss inżommuh mill-li jkun aċċessibbli għal kulħadd, imma jkun servizz eċċellenti bl-aħjar professjonisti possibbli.